Ir-residenti ta' Birzebbuġa u l-madwar se jibdew igawdu minn spazju miftuħ ta' 17,000 metru kwadru fl-ewwel fażi tal-proġett li waslet tal-ftuħ tal-Park tal-Familja f'Benajsa. F'din l-ewwel fażi ta' dan il-proġett il-Park tal-Familja f'Benajsa qed joffri picnic area għal familji daqs żewġ grounds tal-futbol u l-familji jistgħu jirrekreaw irwieħhom għal 4,000 siġra. Dan il-proġett ġie inawgurat it-tlieta wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien. Dan huwa t-tielet spazju aħdar li nfetaħ f'dawn l-aħħar xahrejn wara l-estensjoni tal-Park ta' San Clement f'Ażabbar u l-Park tal-Klieb ta' Qali. Dan il-park huwa miftuħ għall-familja kollha u aċċessibbli għal kulħadd, tant li l-bankijiet tal-picnics huma adattati biex anke persuni li jagħmlu użu minn siġġu tar-roti ikollhom spazju mal-mejda. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul spjega kif il-picnic area hija attrezzata b'bankijiet magħmula minn materjal sostenibbli. Matul il-passaġġ ġew installati tabelli b'informazzjoni relatata mat-tip ta' siġar u arbuxelli differenti li hemm fil-park u l-karatteristiċi tagħhom. Hawnhekk ġewwa Birzebbuġa dejjem kienet żona li attirat liha ħafna industrija. Llum qegħdin niftħu dan il-park ġdid fin-naħa t'isfel tal-pajjiż illi għandu potenzjal kbir illi jkun l-akbar park fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna proprju ġewwa Benajsa 17,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa biex il-familji tagħna issa jistgħu igawduh. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-investimenti li qed isiru fin-nofsinhar ta' pajjiżna qegħdin iħallu l-frott u minn żona li fil-passat kienet ikkunsidrata għal żvilupp ta' miżbla illum din ingħatat lill-familji. Il-Ministru Dalli laqat il-ftehim li ġie ffirmat mal-Malta Girl Guides biex ikollhom ukoll spazju għall-attivitajiet tagħhom. Li kieku ma kienx għal dal-gvern hawnhekk fejn illum għandna park, kieku illum hawnhekk hawn containers u ftit pass il-bogħod miżbla. Però dal-gvern ħa id-deċiżjoni konxja li nżidu dawn l-ispazji ħodor. U dak li qegħdin nagħmlu hawnhekk huwa riżultat tal-ħidma li qed issir, però ma nistar nieqfu hawnhekk il-pjanijiet tagħna huwa li nkomplu waslu aktar spazji miftuħin lill-pubbliku ġenerali, lill-familji, liż-żgħażagħ, lill-anzjani u l-itfal tagħna. Project Green se tkun responsabbli miż-żamma ta' dan il-park.